Dwejja u diżappunt fost l-istudenti u l-ġenituri ta' tfal li t-tnejn wara nofsinhar għamlu l-eżami tal-filosofija fil-livell avanzat. U dan hekk kif żball fil-karta wasal għal paniku fost l-istudenti li ma kinux jafu kif ser iwieġbu sezzjoni sħiħa mill-eżami li kien ilhom sentejn sħaħ jippreparaw għalih. Wara li daħal fis-seħħ sillabu ġdid għall-eżami tal-filosofija, l-istudenti t-tnejn wara nofsinhar ġew ppreżentati b'karta tal-eżami b'mistoqsijiet mis-sillabu l-antik. Dan l-iżball kien involvi sezzjoni ċe tal-ewwel karta tal-eżami tal-filosofija li kienet titratta dwar l-istorja tal-filosofija. Ħafna invigilators ma kinux jafu x'ser jaqbdu jagħmlu. Studenti li tkellmu ma' One News spjegaw kif minħabba l-interruzzjonijiet kontinwi li kien hemm waqt dan l-eżami sabuha diffiċli sabiex jikkonċentraw. One News irċieva l-menti minn ġenituri li kienu diżappuntati ħafna li wliedhom sfaw preġudikati minħabba żball li mhux tort tagħhom. Bħala rimedju f'nofs l-eżami, l-istudenti ingħataw mistoqsijiet ġodda li kienu jkopru s-silabu li studjaw. Fil-waqt li biex jiġu kompensati għal ħin li tilfu, ingħataw estensjoni ta' sija u kwart u l-eżami minflok spiċċa fis-7 ta' filgħaxija spiċċa fit-8 u kwart.